Protesti mill-letturi tal-MCAS, protesti mill-istudenti tal-MCAS u l-gvern ta' Roberta Bela jibqa' jsabbat saqajh mal-letturi tal-MCAS minkejja li l-ftehim kollettiv tagħhom ilu 2 snin u 9 xhur l-iskada. Studenti li tkellmu ma' Net News spjegaw kif dawk li qegħdin fl-aħħar sena tal-istudji tagħhom lanqas biss jafu jekk it-teżi tagħhom hix se tiġi approvata. Dan minn barra l-fatt li letturi ilhom bid-direttivi biex ma jagħmlux komunikazzjoni barra l-ħin tal-lezzjoni la mal-istudenti u lanqas mal-amministrazzjoni li ma' direttivi għadhom għaddejjin minkejja l-laqat li kien hemm fl-aħħar jiem bejn il-Ministru Grima u l-MUT. Direttivi li ma jħallux lanqas lill-letturi jagħtu l-marki tal-assignments jew tat-TCA u Synoptics. Iva mixjin il-qudiem. U għandek data ta' meta taħseb li ħajkun qed jiġi magħluq illa għaliex Ministru naħseb tifhem li l-istudenti f'dan il-każ qegħdin ibatu ħafna, hemm studenti li laqas biss jafu jekk it-teżi tagħhom ix ħadd tiġi approvata jew le. Mela, ħanibdew minn hemmhekk bħala missier qed ngħidlek jien aċċettabbli li jibgħat l-istudent fi kwalunkwe sitwazzjoni. Met nipponta subajja lejn ħadd li huwa naċċettabbli huwa li jibgħat l-istudent. Ġifieri dik ngħidha inħossha u nemminha. Il-letturi qed jitolbu sempliċiment dak li hu ta' bidritt tagħhom. Paga xirqa li tirrifletti x-xogħol li jagħmlu u minkejja l-kliem sabiħ tal-Ministru dawn il-professjonisti għadhom bla ftehim. Dan it-tisbit tas-saqajnet wasal biex anke l-istudenti jbatu hekk kif qed jinqabdu propju fin-nofs ta' dan kollu. Hemm raġuni għalfejn il-letturi tal-MCAS ikollhom għalfejn jiġġieldu daqshekk biex jieħdu dak li hu dritt tagħhom fis-sens dawn hemm letturi li jgħalmu kemm bachelors u anke masters, ġifieri jgħalmu livell għoli ta' edukazzjoni. Le araħ, kull min jgħallem livelli varji ħajjenata propju rikonoxximent. Matul is-sena skolastika l-oħra, din l-istess kwistjoni kienet waslet biex l-istudenti li ma kinux għaddew mill-eżamijiet u l-assignments kienu ħadu administrative pass u bla dubju ta' xejn kif spjegaw diversi studenti li tkellmu ma' Net News u ma tħallew fil-limbu dwar il-progress li kienu għamlu. Barra l-fatt li din l-administrative pass tidher ferm kera fuq iċ-ċertifikati tal-istudenti.